Opra tal-ħnien oħra importanti hija Widdeb il-Midinbin. Fis-soċjetà tagħna qed joħroġ ukoll dan il-bżonn li nwiddbu lil xulxin għaliex fil-ħajja mhux kollox jgħaddi, hemm affarijiet li nistgħu nagħmluhom, però hemm affarijiet li meta nagħmluhom mhux biss imweġġgħu aħna imma weġġgħu il ħaddieħor. U għalhekk l-opra tal-ħnina Widdeb il-Midinbin tidħol fis-seħħ. Kif se widdeb li xi ħadd li jiena naf li sejjer fit-triq il-ħażina jew għal joelhide.com. Jiena nista' nwiddeb il dik il-persuna l-ewwel nett billi inkellimha biħlewwa kbira. Il-Bibja tgħidilna biex inwiddbu lil xulxin bil-ħlewwa għaliex meta bniedem inwiddbuh b'ċertu illa naqtawlu qalbu. Barra minn hekk ukoll niftakru li biex bniedem jilqa' twiddiba li natuh hemm bżonn nitolbu għalih u jkun għaqli li jekk qabel xejn nitolbu għal dik il-persuna din it-talba sempliċi. Spiritu Santu iftaħ il-qalb ta' din il-persuna ħatisma' il-kelma li qed tagħtini għaliha. Ħbib tiegħi, jekk nimxu bit-talb u bil-kelma ta' twiddib bil-ħlewwa il-ġid fil-ħajja tagħna, il-ġid fil-Knisja, il-ġid fil-pajjiż tagħna ikompli jikber.